Mal-2000 persuna diġà reġistraw fir-reġistru tad-donaturi tal-organi. Dan fi kważi 3 ġimgħat minn mindu nfetaħ dan ir-reġistru li permezz tiegħu individwu jista' juri x-xewqa li jittieħdu l-organi tiegħu f'każ li jkun hemm ċirkostanza li tippermetti dan. One News iltaqa' mad-direttur tad-Direttorat tal-Istandards tas-Saħħa, Petri Xagalja, li fissret aktar dwar dan ir-reġistru li issa għandu bażi aktar legali. Hija stqarret li issa l-liġi qed tippermetti li dawk li għandhom minn 16-il sena l fuq m'għandhomx bżonn il-kunsens tal-ġenituri biex isiru donaturi. Din il-liġi tagħti permess li dawk li għandhom 16-il sena jistgħu jirreġistraw bħala organ donor mingħajr għalkemm speċi nixtiequ li jitkellmu mal-ġenituri, però m'hemmx bżonn il-kunsens tal-ġenituri. U iva kellna numru sabiħ nistgħu ngħidu li twildu ġifieri fil-2000 u li kellhom li rreġistraw bħala organ donor. Minkejja l-interess li qed jintwera s'issa, Galja sostniet li tixtieq aktar konkurrenza. Spjegat kif kull min għandu donor card li tirreġistra fir-Reġistru Nazzjonali tal-Organi biex ix-xewqa tiegħu tkun ċertament irrispettata. Qabel kien hemm irreġistrati fuq l-20,000 u l-fatt li issa beda dan ir-reġistru nixtiequ li nilħqu dik il-mira. Però ta' min tajjeb jgħid li kull min għandu organ donor card irid jerġa' jirreġistra. Ħafna nies qed jgħidulna isma' jiena rreġistrajt bħala organ donor u għandi l-card. Dik mhux biżżejjed għax dika id-data ma kienx miżmuma minħabba id-Data Protection Act, allura dak li jkun għandu bżonn jerġa' jirreġistra. Ir-reġistrazzjoni tista' ssir minn fuq is-sit elettroniku www.organdonation.gov.mt jew inkella b'applikazzjoni tista' tinġabar miċ-ċentri tas-saħħa. Barra minn hekk fil-health centers għandna dawn il-leaflets fejn qassamna fil-health centers kollha u jista' persuna jiġbor waħda minn hemmhekk.